Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla sejrin naraw xi programmi ser ikollna tilgħin bejn il-11 u 17 ta' Awwissu li ġejjin. Nhar il-Ħadd 13 ta' Awwissu, l-editur Antonello Abela ser jagħti reazzjoni tiegħu għall-aħħar logħba ta' ħbiberija li l-Inter ser jilagħbu kontra t-tim Albaniż Tignatia għal ħabta tal-10:15 f'xandira diretta. L-għada 2-14 ta' Awwissu fit-8 ikollna l-ewwel programm mis-sensiela Mix Zone għal dan l-istaġun. Matul dan il-programm, Kerċ Kembri ser ikellimna fuq il-logħba bejn Nottingham Forest u Arsenal filwaqt li Kopajt Chris ser jirreaġixxi għall-logħba tal-ġimgħa fil-Premier League li ser tara lil Liverpool FC fl-azzjoni ġewwa Stamford Bridge kontra Chelsea. Din ix-xandira ser tkun irrekordjata. L-4 16 ta' Awwissu naraw id-debut tal-YouTuber il-ġdid ta' Manchester United fil-Kamra Sportiva Jan Fenech. Matul dan il-video li għal darb'oħra ser ikun irrekordjat, Jan ser ikun qed ikellimna fuq l-ewwel logħba li l-Manchester United ser ikunu lagħbu fil-kampjonat kontra il-Wolverhampton Wanderers. Dan il-video joħroġ fit-8. Il-ħamis 17 ta' Awwissu fid-9, l-editur Antonello Abela u Roberto De Brincat jirritornaw f'xandira diretta tat-tieni programm mis-sensiela Botta u Risposta. Din id-darba, Antonello, Roberto u l-mistiedna tagħhom ser ikunu qed jitkellmu fuq il-kampjonat tas-Serje A li ser jibda fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.